L-24 ta' Novembru 2019, il-ħin il-5:30 ta' filgħodu, lanċ tal-Forzi Armati ta' Malta interċettat jott lussus bl-isem Gio il-barra minn Pembroke u eskortatu lura lejn il-Marina ta' Portomaso minn fejn kien għadu kif telaq 50 anqas minn siegħa qabel. Fuqu kien hemm in-negozjant Jorgen Fenech, l-allegat kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Bl-ewwel indikazzjonijiet juru li Fenech kien se jaħrab mill-pajjiż u minn hemm ġie arrestat għal aktar stħarriġ mill-pulizija. 3 snin mill-arrest tiegħu, il-familja tal-ġurnalista għadha qed tistenna li ssir ġustizzja sħiħa għal dan l-assassinju barbaru. Bil-kawżi kollha fil-qorti fil-konfront ta' Jorgen Fenech għadhom pendenti mingħajr ebda ħiel ta' konklużjoni. Matthew Caruana Galizia, iben il-ġurnalista, fakkar dan it-tielet anniversarju mill-arrest billi semma kif l-investigaturi mill-iskwadra tal-Pulizija tal-Omiċidi li interrogaw lil Jorgen Fenech xedu taħt ġurnament fil-qorti kif l-allegat kompliċi ammetta li ħallas ma' €900,000 għall-assassinju u sabiex jixtri s-silenzju ta' nies oħra diġà kkundannati. Dan l-arrest kien ġab miegħu rabja kbira fost il-poplu Malti li ħareġ bi ħġaru jipprotesta kontra l-qrubija ma' Fenech tal-eks Prim Ministru Muscat u dawk ta' madwaru li bi kliemhom u emilhom ippruvaw jostru dan l-assassinju. Protesti li waslu għal waqa' ta' Joseph Muscat minn Kastilja wara l-famuż lejl li fih tlaqqa l-kabinet l-istess lejl meta ġiet irrifjutata t-talba għal maħfra presidenzjali fil-konfront ta' Jorgen Fenech.